jew fi premjera l-istaġun 2007-2008. Valletta kontra Floriana. Floriana bil-partitarji numerużi tagħhom ukoll bil-kuluri tradizzjonali tagħhom ħodor u bojot jinġidaw lit-tim tagħhom. L-għanijiet ta' Floriana dan l-istaġun huma sempliċi. Dak li spiċċaw mal-ewwel sitta. Adrien Mifsud u Gilbert Aġus rispettivament. Hekk kif naraw il-plejers karġinu support brillu ħafna kurugra sandu nittamaw li konna partita mill-isbaħ bejn dawn iż-żewġ timijiet bejn tim tal-Belt u derbi tagħhom it-tim tal-Floriana. Floriana se la bubdin il-formazzjoni Simon Aġus, Manolito Mikallef, Julian Briffa, Darko Kirsteski, Duncan Pisani, Trevor Cilia, Christian Kassar, Zoran Lavnic, Mauro Brincat, Christian Caruana u Adrien Mifsud. Sostituti Matthew Camilleri, Manuel Sevasta, Clifton Chantar, Mario Caruana, Mark Gauci, Yala Bolasei, Zazuh mill-Ingilterra u Ryan Darmanin. Coach Danilo Doncic. Dona sabiħ tal-futbola sabiħ li naraw fi stadi oħrajn, dak il-perspex il-partita li saraw Which shooting design minuta referee Anton Zammit u ma Floriana permezz tal kickoff partita tibda derby ta' bejn ta' ġewwa u ta' barra swar. Valletta Floriana. Kol kemm darba fil-premier anke ma' Hamru Spartans anke ma' l-istess Floriana kellu nġri fit-tul sa' jidu torna. Speraw li kollu season tajjeb kol l-istess Brincat u free kick ieħor għal Floriana u jidher li Floriana sa fl-aħħar sabu free kick taker. U l-free kick li kellhom Floriana dejjem imexxilhom ikunu perikolużi hekk kif fatt imorru Floriana fil-vantaġġ. Floriana wieħed Valletta xejn Floriana jimexxilhom imorru fil-vantaġġ b'gowl interessanti ta' Christian Kassar però mhux ċert id-devjazzjoni finali tal-ma plejer kienet Floriana imorru wieħed xejn fil-vantaġġ eżultazzjoni wkoll mill-bankina Furjaniża Danilo Doncic. Fost l-applawżu wkoll tal-partitarji tagħhom Floriana jmorru fil-vantaġġ wieħed b'xejn nosservaw eżattament il-free kick ta' Kriteski. Ballun li jasal ukoll lebda tort tal-istess l-istess Backhouse fin-nofs u forsi Backhouse jibda jitma l-monestro l-Gilbert Aġus iktar mill-li Gilbert Aġus jirtira fil-nos biex jibda l-azzjoni tal-monestro l-o. Intent tintem issa l-ewel taqsima fuq il-torero tal-players Furjaniżi taħt appuntu il-supporters taħħom. Tmim l-ewel taqsima Valletta xejn Floriana wieħed gowl ta' Christian Caruana fl-34 minuta stif il-kumenti konklusivi tiegħek hekk kif il-pers jeħli bil-mod li nittan il-lumba tinċedu il-linja l-direzzjoni. Skur il-partitarji Furjaniżi f'deriru ta' fer għaliex ċentralment biex jipprova jdaħlu da xejn fil-partita. Min-naħa tagħhom it-tim sa' Floriana tattikament ferm iddisciplinati, il-coach Daniel Doncic għamel tista' li għamel biċċa xogħol ferm tajba ma' dan it-tim. Immexxija ferm tajjeb speċjalment mid-difi. Ġorġux tellifa f'din il-partita inawgura li tagħhom tibda eżattament issa t-tim taqsima u dak huwa Backhouse f'nofs il-ground. Mela, rivoluzzjoni u aħjar semi-rivoluzzjoni fid-diviża ta' Valletta. Hogg jipposizjona il-barra tiegħu magħmula minn tliet irġiel. Aġus, Camilleri u Backhouse fil-barriera ta' tlieta. Mid-distanza, iżda ma noħodix bi kbira li jipprova x-xellugija tiegħu il-plejer Kirsteski u ballun fix-xibka. Floriana jagħmluhom tnejn b'xejn. Ikun Kassar li jpoġġi lil Floriana tnejn b'xejn. Floriana 2 Valletta xejn. Għal darb'oħra ikun set piece li l-oriġini tiegħu jara x-xellugija ta' Kirsteski. Hogg ma jżomx il-ballun mill-ewwel u jkun anzi Adrien Mifsud. Adrien Mifsud illi jagħmilhom 2 b'xejn. Floriana 2 Valletta xejn.
osservaw il-frigit b'saħtu potenti, Hogg ma jilqax mill-ewwel u fejnu l-marking għal darb'oħra. Reazzjoni xejn minn ħadd diviża Valletta kien fast ħafna. Adrian Miftut u fast Adrian Miftut li jitfa' fix-xibra. Fallih fimni minn hemmhekk Adrian Miftut fil pożizzjoni bħal dik ma tistax tfalli. Iżda diviża Valletta m'għamlet le. Ta' Kert Magro se tefat kollox iktar avventurusa l- Monesterolo. Isom il-pallon David Camilleri. Camilleri avvanza il-pasta je plejn inżammit konklużjoni u kowanzi u għal play by inżammit. Inżammit jiskorja l-Valletta. Valletta wieħed Floriana tnejn. Valletta jitlu fil-partita. Se jkonna l-aħħar 11 minuta interessanti f'dan il-konfront. Valletta mistenni issa jitfaw kollox fuq l-attak biex jippravaw iġibu il-gol ta' dro. Rab uffiċjal jolli l-bordel. Badda għore, s-sed t-titfa u t-profa darbaħed second ball kif bedajt l-obom. Dawnu ma l-blallin diretti li jirid Paolo Zammit. Balluna għand Gilbert Aġus. Aġus, ħabbat ma in Zammit. Zammit, ċirkondat minn ħames flokkijiet furjanis. Zamm il-ballun iż-żejja ta' unek. Issa huwa Jala Bolazi, illi jati lejn Karwana. Karwana, f'saqa għandu tlita bwieħed. Jitripilja lill-entru, ħobbu jagħmel tlita bwieħed. Floriana jerbħu. Matematikament issa biex ngħidu hekk fl-aħħar ftit minuti il-partita. Karwana jagħmilhom tlita bwieħed u ixejjen l-anijiet ta' Valletta u l-isforzi ta' Valletta biex jippruvaw iġibu id-dro f'dan il-konfront. Kien kan ħafna hawnhekk Christian Karwana wara pass tajjeb ta' Bolazi. Stenna ħarġa l-goalkeeper Andrew Hogg u faċilità kbira tefa' l-ballun fix-xibka biex għala kompletament it-tamied. Ta' Valletta li jistataw jieħdu punt minn din il-partita naraw hawnhekk kien tajjeb l-assistent referee ma kien hemm l-ebda pożizzjoni regolari ta' dan il-plejer. Stenna l-ħarġa l-lobja l-ballum minn fuq u tlieta wieħed għall-Furjana tlewwa tliet punti għall-tim ta' Danilo Doncic. L-aħħar minuti żgur li tmut it-tama definittivament għal players Beltin. Fadal inqas minn żewġ minuti għal tmiem il-partita. Żobat kellna rimonta jew semi-rimonta ta' Valletta. Ta' qataras ballun fix-xibka! Ballun fix-xibka! Ien. Jiskorja Ien Zammit. Tlieta bit-tnejn ir-riżultat. Jorqdu xi ftit il-difensuri Furjanisi. Jiskorja Ien Zammit permezz ta' daqqa ta' ras. Jista' ngħid li kienet l-ewwel darba fejn id-difensur ta' Furjana kienu daqsxejn u ma kellhomx reazzjoni tajba. Jista' ngħidu li hawnhekk ir-referi. Skada sa' t-telfin, għal-kem saru zoġ gowz fuq il-ħin regolamentari, ġifiri forsi għati xe minuta zejda, għamma fem diffiċli. Andrew Hogg fil-possess tal-ballon eżattament issa tispiċċa l-partita. Rebħa għal Floriana bl-iskorta 3-1 fuq Valletta f'din l-ewwel partita, fl-ewwel apparenza tagħhom 3-2, anzi ovvjament il-gowl fl-aħħar ta' Ien Zammit 3-2 għal Floriana f'dawn il-momenti ta' festa għal Furjanisi appuntu taħt il-partitarji tagħhom. Mhux ta' bxejn jifirħu appuntu l-Furjanisi u nistenna indikazzjoni mill-direzzjoni jekk il-kollega Mark Muscat jistax ukoll jieħu xi kummenti mill-players protagonisti ta' Floriana. Hekk kif il-players kollha ta' Floriana marru appuntu taħt il- Millennium Sand taħt il-partitarji tagħhom hemmhekk l-inkwadratura wkoll anke tal-kamera stana li jsegwu wkoll il-players Furjanisi. Mauro Brincat fuq l-ispalel Green Boys rebħa għal Floriana bl-iskor ta' 3-2 fuq Valletta, 5 goals f'din il-partita Sandro sabiħa. Mark Muscat. Christian Karwana magħna. Christian, bidu ta' kampjonat u kif tista' tibdieħa ħjar minn hekk li tabit nej kontra rivali tagħkom Valletta. Konna fil-għandna l-obib saħ. Prepara għalija sa' paġina 8 vorrieri. Kidimna bħala din. U naħseb bina kien jixraq li r-riżultat huwa ġust għax konna l-qwa fil-pitch. Prestazzjoni tiegħek. Xiex goals? Ma nistax tibdejja minn hekk. Iva kelli vantaġġ kelli żarbun ta' top scorer ta' Malta, Danilo Doncic. U allura jgħinu gol. Zarbun personali tijaw da ġeviri tajdin. Lila biħu l-għol. Proset. Emmu sibna fl-axħar l-Christian Karwana, Mark Muscat, ovvjament, uħk tal-players u profa għassoltu. Għandek imitazzjoni tijaj għaw ekkax, bil-kem jasal il-mikrofon pala connection. Zgurax, ovvjament, morna nħal-ohra fil-Millennium Senda ċelebrazzjoni ta' Floriana. Dawn il-momenti
interessanti al Floriana, Danilo Doncic, Mirfuh, Folidane, thank you very much Danilo Doncic. Rebħa kbira al Floriana kontra kull mistenni nexrom jelbu lil-weħet mill-timijiet illi kienet Sandro jimira li jibda u kol u bitlet punti dan l-istaġun kontra Valletta Marpul, però l-lum et nara ċelebrazzjonijiet li jina inqabbilhom saħan sitra ma rebħ ta' ċelebrazzjoni ta' rebħ tal-kampjonat. Jalla l-partitarji furjanizi jibqaw wara t-tim tagħhom tul l-istaġun kollu mhux tiġi telfa u jibdew jabbandunawhom.